Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Illum ħammorru f'waħda mill-iktar bliet importanti fi Sqallija, belt maħbuba ħafna mill-Maltin u tanti maħbuba mill-Maltin li jekk tkun qiegħed f'xi pjazza jew iddur il-Monti żgur li ser tisma' xi ħadd jitkellem bil-Malti. Illum Knockabout Sicilja ħammorru Catania. Fil-Malta u fil-Sqallija. Illum ħammorru nesploraw belt vibranti fuq il-kosta tal-Vant ta' Sqallija, belt magħrufa għall-arkitettura barokka, swieq mill-iktar vivaċi, veduti sbieħ tal-Muntanja Etna kif ukoll ikel tajjeb ħafna. Illum ħanaqsam magħkom x'kapaċi tagħmel fil-belt ta' Catania jekk ikollok nofsinhar iddur bil-mixi. Min Pozzallo ħanaqbad it-triq il-fuq, naqbes Sirakuża u Awgusta u f'20 minuta nasal Catania. Catania hija t-tieni l-akbar belt ta' Sqallija, popolazzjoni ta' madwar 300,000 ruħ. Tinsab fuq il-Baħar Jonju, taħt id-del tal-Muntanja Etna, jew Amuntanda, kif jirreferu għalija n-nies tal-lokal. Bla dubju, waħda mill-iktar karatteristiċi l-aktar popolari ta' Catania hija l-enerġija vibranti ta' din il-belt, kemm binar kif ukoll bil-lejl. In-nofsinhar tiegħi f'Catania ħanibdejha minn hawnhekk mill-iktar pjazza popolari li hawn f'Catania, Pjazza Duomo jew kif kulħadd jirreferi għaliha Pjazza Elefante. Nammira il-funtana tal-Iljunfant, simbolu u ikona għal Catania. Ma tistax ma tapprezzax id-disin barokk tagħha u l-Iljunfant tal-ġebel tal-lava iġorru obelisk Eġizzjan tal-qedem. Pjazza Duomo hija l-pjazza ċentrali ta' Catania u tirrifletti l-istorja rikka ta' din il-belt. L-eruq ta' din il-pjazza imorru lura l-żminijiet Griegi u Rumani tal-qedem. Imbagħad komplet tevolvi permezz tal-ħakma tal-Biżantini, Arab u Normanni. Din il-pjazza hija xhieda tar-reżiljenza ta' Catania għax inbniet mill-ġdid wara żewġ terremoti devastanti. Fi Pjazza Duomo prominenti wieħed isib il-Katedral ta' Sant'Agata, jew kif ħafna jirreferu għalih il-Katedral ta' Catania. Kif ħafna jafu, Sant'Agata hija l-patruna ta' din il-belt. Ta' kull sena, Catania tiċċelebra l-festa ta' Sant'Agata fil-5 ta' Frar. Wieħed mill-aktar avvenimenti reliġjużi importanti għal Catania u jattira eluf ta' viżitaturi. Iċ-ċelebrazzjoni tinkludi purċissjonijiet reliġjużi, ritwali u festi li jonoraw il-ħajja u l-martirju ta' Sant'Agata. Il-bini tal-katedral beda fis-seklu 11 ftit wara li n-Normanni kienu ħakmu Sqallija. Madankollu matul is-snin, matul il-miet ta' snin, dan il-katedral għadda minn diversi modifiki u rinnovazzjonijiet, partikolarment minħabba diżastri naturali, minħabba terremoti. Fil-fatt, il-faċċata barokka tant sabiħa ta' dan il-katedral li ngawdu llum tlestit fl-1711. Fatt kurjuż huwa li l-koppla tant prominenti ta' dan il-katedral kienet iġġarvet fl-1787 minħabba problemi strutturali, però reġgħet inbniet f'qasir żmien.
Sakemm qiegħed induru nammira l-arkitettura meraviljuża ta' dan il-katedral, skoprejt li fil-viċin hawn terrazzin li minnu tista' tgawdi veduti panoramiċi tal-belt ta' Catania. Fil-fatt dan it-terrazzin huwa parti minn knisja żgħira oħra li hawn viċin il-Katedral ta' Sant'Agata. Fil-fatt dil-knisja hija l-knisja La Chiesa Badia di Sant'Agata. L-entratura għal Chiesa della Badia di Sant'Agata edha wara l-katedral. L-aċċess tat-terrazzin huwa permezz ta' naqra taraġġ mhux ħażin. L-ewwel trid titla' taraġġ dejjaq tal-ġebel, imbagħad iżjed taraġġ biex titla' l fuq. L-isforz tiegħek biex titla' fuq ikun premjat b'veduta mill-isbaħ fuq il-belt u l-muntanja Etna. F'postijiet bħal dawn fejn diffiċli tiddeskrivi dan il-ġmil ta' veduta panoramika m'hemm xejn isbaħ milli tieqaf u toqgħod tammira fis-silenzju. Xejn tlajt naqa' taraġġ mhux ħażin u nġib in-nifs lura. Jekk kemm il-darba tkun fiċ-ċentru ta' Catania, żjara lis suq tal-ħut hija mandatorja. Tal-lokal jirriferu għalih bħala La Pesceria. L-oriġini ta' dan is-suq joħduna lura għal żminijiet medjevali, meta s-sajjieda kienu jinġabru tul ix-xtut ta' Catania biex ibigħu l-qabda tagħhom direttament lill-pubbliku. Ma' żmien, is-suq kiber u evolva. Is-suq huwa karatterizzat minn sqaqin dojoq u l-atmosfera vivaċi u biżla li hija unika għal Catania. La Pesceria mhix biss post fejn jixtraw l-ingredjenti friski, iżda huwa wkoll monument kulturali li jirrifletti tradizzjonijiet u l-wirt kulinari ta' Catania u Sqallija kollha kemm hi. Mis-suq tal-ħut ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, però hemmhekk għax fadlilna ħafna x'naraw ħammorru via Etnea, l-Anfiteatru Ruman, Villa Bellini, hemm. Qiegħed hawnhekk fiċ-ċentru ta' Catania biex inkun nista' naqsam magħkom ideat differenti x'tista' tagħmel jekk tagħżel li tqatta' nofsinhar hawnhekk f'din il-belt. Mis-suq tal-ħut imxejna mixja qasira ħafna biex ġejt hawnhekk quddiem dan l-Anfiteatru Ruman f'dalijiet prezzjużi preservati tajjeb li tuk ħarsa fuq l-istorja rikka ta' din il-belt. Jiena ħanoqgħod hawnhekk nammira dawn il-fdalijiet u nimmaġina li ma' avvenimenti seta' jkun hawn hawnhekk fil-passat. L-istruttura ta' dan l-Anfiteatru Ruman tiżviluppa madwar arena ellittika. Interessanti hija s-sistema ta' travi u blokki tal-ġebel li tagħhom għataw xi fdalijiet. Dawn il-pilastri tal-ġebel kienu jżommu travi biex imbagħad dawn it-travi kienu jintużaw għal velarium, drapp li kien jipproteġi l-ispettaturi mix-xemx u x-xita. Sistema ta' tinet. Interessanti wkoll kif f'nofs it-tieni seklu qabel Kristu dan l-anfiteatru tkabbar biex bekk seta' jilqa' iktar minn 15,000 spettatur. L-ebda żjara f'Katania ma tkun kompluta jekk ma tqattax ftit ħin tippassiġġa via Etnea. Tara l-ħwienet, tixtri xi ħaġa, tieqaf tieħu kafè jew xi spritz. Villa Bellini rinomat għat-tranquillità. Fil-fatt dan il-ġnien joffri serħan mit-toroq kaotiċi tal-belt ta' Catania.
Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Għandi appella telespettaturi żgħar li jħobbu jsegwu Knockabout Sicilia. Flimkien ma' United Colors of Benetton nixtiequ naraw ir-ritratti tagħkom il-baħar, issa li fetaħ l-istaġun. Dawk ir-ritratti bagħtuhom li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal United Colors of Benetton il-ġranet tagħkom. Il-baħar jistgħu jkunu kemm xejn iktar speċjali jekk tkunu rebbieħa. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Illum ħammorru f'waħda mill-iktar bliet importanti fis-Sqallija, belt maħbuba ħafna mill-Maltin u tanti maħbuba mill-Maltin li jekk tkun qiegħed f'xi pjazza jew iddur il-Monti żgur li ser tisma' xi ħadd jitkellem bil-Malti. Illum Knockabout Sicilia ħammorru Catania. L-ebda żjara f'Katania ma tkun kompluta jekk ma tqattax ftit ħin tippassiġġa via Etnea. Tara l-ħwienet, tixtri xi ħaġa, tieqaf tieħu kafè jew xi spritz. Via Etnea hija triq prinċipali ta' Catania u hija triq li toħloq seħer vibranti bit-taħlita tagħha ta' bini storiku, kwinet biżla u atmosfera vivaċi. Din it-triq emblematika isservi bħala arterja biżla li turi l-wirt qani ta' din il-belt u l-istil ta' ħajja tant vibranti. Via Etnea miksija palazzi eleganti li ħafna minnhom juru l-wirt arkitettoniku għani ta' din il-belt. Fosthom issib Palazzo Tezzano li jinsab fil-bidu ta' Via Etnea. Dan il-palazz storiku imur lura s-seklu 18 u għandu faċċata b'arkitettura barokka mill-isbaħ. Insibu wkoll Palazzo dell-Università hawnhekk fil-qalba ta' Catania li nbena fis-seklu 18. Dan huwa simbolu mill-isbaħ tat-talim u l-arfien. U mhux biss fih klassijiet u swali tal-lezzjonijiet, iżda jiftaħar ukoll bil-wirt kulturali għani, bil-faċċata mżejna u btieħi sbieħ li joffru l-viżitaturi ħarsa lejn il-passat ta' din il-belt. Min jaf kemm minnkom għaddejtu minn Via Etnea darba jew tnejn u tant kontu mitlufin tħarsu lejn il-vetrini u lejn il-ħwienet li laqqas biss tajtu każ dawn il-palazzi grandjużi u majestużi. Issa, wara li ammirajna din il-ġmiel ta' arkitettura, imiss li mmorru fi tranquillità passiġġata Villa Bellini. Fit-tarf ta' Via Etnea wieħed isib Giardino Bellini, l-ikbar spazju mħaddar fil-belt ta' Catania. Park mill-isbaħ ta' 71,000 metru kwadru. Villa Bellini oriġinarjament kien iddiżinjat bħala ġnien privat fis-seklu 19, imbagħad inbidel f'park pubbliku fl-1883. Dan il-ġnien imsemmi wara l-kompożitur rinomat li mwieled f'Catania, Vincenzo Bellini. Waħda mill-attrazzjoni ta' dan il-ġnien huwa arloġġ magħmul minn fjuri u pjanti. Apparti minn hekk, hawnhekk wieħed isib funtani affaxxinanti u irjiet sbieħ botaniċi.
Waqt li qiegħed Villa Bellini nixtieq nirrakkuntalkom storja ħelwa relatata mal-famuż kompożitur Vincenzo Bellini li għalih huwa msemmi dan il-ġnien u l-famuż plattaġin La Norma. Mużika maestro! Jingħad li l-kompożitur bravo Vincenzo Bellini kien jordna dejjem l-istess plattaġin fl-istess restorant hawnhekk f'Katania waqt li kien qiegħed jikkomponi l-opra famuża tiegħu La Norma li bħalissa qegħdin nisimgħu silta minnha fl-isfond. Milli jidher sit ir-restorant bħala ġieħal dan il-kompożitur bravu u għax-xogħol kbir tiegħu kien għażel li jsemmi dak il-plattaġin partikolari li kien jordna Bellini La Norma. Moral tal-istorja, jiena u Bellini naħseb għandna l-istess palat għall-ikel. Għax ngħiduha kif inhi, jien ma niddejjaq xejn ikol kuljum plattaġin għall-La Norma. Issa wasal il-ħin biex immorru għal waqfa żejra ta' riklami. Iqgħu hemmhekk għax Knockabout Sicilia ħajkompli dalwaqt. B'mod personali meta nkun qiegħed nesplora belt vera nieħu gost ninnota l-arti ta' triq. L-arti ta' triq jew l-arti urbana hija forma ta' arti li ħafna drabi tiġi esibita f'postijiet pubbliċi minn artisti permezz ta' mezzi differenti. Ħafna drabi jaslu kuluri vivaċi fil-forma ta' spray. Tul iż-żmien il-belt ta' Katania fehmet il-vantaġġ u l-importanza li tagħti spazju lill-artisti urbani u x-xogħol tagħhom. F'Katania, ix-xogħlijiet tal-artisti urbani jinsabu f'diversi żoni tal-belt. Bl-iktar xogħol artistiku rinomat jinsab fiż-żona portwali. Dawn is-silos ikkuluriti ġew kreati fl-2015 u kienu kollaborazzjoni ta' 9 artisti internazzjonali. Dawn is-silos għoljin 20 sular u juru 8 xogħlijiet individwali. Kull wieħed jirrappreżenta ħrafa jew leġġenda differenti, kollha relatati mal-istorja ta' Katania jew Sqallija. Dawn is-silos artistiċi huma ċelebrazzjoni ta' kuluri li jfaxxu għajnejn dawk li jkunu hawn fit-triq fejn qiegħed jien u anke dawk li jkunu fuq il-baħar għax fil-fatt l-artisti urbani ħadu ħsieb li jpinġu jagħtu kulur lis-silos anke min-naħa tal-baħar, veduta li tpaxxi għajnejn dawk li jkunu fuq xi bastiment fil-port. Katania, belt b'sinfonija ta' storja antika b'ħafna vibrazzjonijiet moderni, sensazzjonijiet differenti, rwejjaħ u tomiet. Kull ġurnata, sija jew nofsanara hawnhekk tħallilek memorji li teqpa' tożhom. Knockabout Sicilia tal-lum jispiċċa hawnhekk qabel ma nħallikom infakkarkom f'kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' Flexis Fortify fejn irridu narawkom tiċċaqalqu u tagħmlu l-attività fiżika. Ibatuli dak ir-ritratt tagħkom qegħdin tagħmlu l-attività fiżika permezz ta' Facebook fuq is-sit tiegħi u imbonnici.tv. Allum se nħallikom u niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Saħħa! Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Fid-Domus Rumana nstabu diversi oġġetti ta' kurzità, però waħda minn dawn l-iskoperti interessanti hija ċuqlajta. Din kienet tintuża għall-lob ta' tfal fil-perjodu Ruman. Din iċ-ċuqlajta hija magħmula mill-Adam u tmur lura sa bejn wieħed u ieħor l-ewwel seklu ta' qabel Kristu. Hija magħmula minn żewġ biċċiċċatti li bil-moviment tal-id jaħbtu ma' parti fissa. Din iċ-ċuqlajta nstabet frammentata fl-1924. Instabet ġoar qrib il-fdalijiet ta' djar li hemm fuq in-naħa ta' wara tad-Domus Rumana.
Oġġetti oħra li għanqlu l-kurzità fid-Domus Rumana huma t-tappijiet tal-anfori. Dawn huma ta' bejn l-ewwel seklu qabel Kristu u l-ewwel seklu wara Kristu. Insibu kitbiet jew simboli fuqhom li kienu jindikaw il-kontenut li kien ikun qiegħed jiġi trasportat ġewwa l-anfor infushom. Eżempju, l-isem tan-negozjant li kien qiegħed jinnegozja b'dan il-kontenut jew fejn ħadmu l-anfori. Inkella insibu l-isem tal-persuna li ħadem l-anfora. Bħal dawn it-tappijiet instabu wkoll f'tas-silġ.